mhux kwistjoni ta' responsabilità. Eksostna l-Ministru Bonnici responsabbli fost l-oħrajn mix-xandir tal-Istat meta tnejn fil-ħodu Net News staqsal il-Ministru dwar min refa l-konsegwenzi ta' għamilu jew in-nuqqas ta' dan wara li l-qorti kundannat l-aġir tal-Awtorità tax-Xandir u tal-PBS. Dan kif fi-27 ta' frar il-Qorti tal-Appell konfermat li l-PBS ma mexiex b'imparzjalità fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista u kien hemm żbilanċ waqt il-bulettin tal-aħbarijiet. Iżda, meta mistoqsi dwar dan, il-Ministru Bonnici sostna li l-Gvern irid jibqa' jaħdem biex jikseb il-fiduċja. U meta mistoqsi dwar min refa' responsabilità u insista li għandhom jitalmu t-talimiet li hemm bżonn. Aħna bħala Gvern impenjati li nassiguraw li il-Public Broadcasting Services jattira l-fiduċja tal-maġġoranza kemm jista' jkun nies u aħna se nkunu qed naraw illi fl-operat tagħna il-Kamra tal-Aħbarijiet kompletati servizzi imparzjali u tajbin. Kien hemm xi ħadd li refa' xi tip ta' responsabilità għandna. Di mhux kwestjoni ta' responsabilità, di kwestjoni li inti tieħu talimiet minn dik is-sentenza biex jekk hemm talimiet x'għandna nieħdu dawk it-talimiet jittieħdu. Intant, Net News staqsaw wkoll il-Ministru Bonnici jekk hux komdu bid-deputat Rozjan Kutajjar bħala membru parlamentari Laburista. Bonnici jibqa' tal-fema li jaħrab id-domanda u jfarfara fuq il-Prim Ministru Roberta Bela. Il-Prim Ministru diġà pronunzja ruħu fuq dan il-każ u jiena naqbel miegħu perfettament. Taħsibx li tal-Mistrija li Rozjan Kutajjar għadha tifforma parti mill-Gvern Laburista wara dak kollu li ħareġ fiċ-ċett? Diġà għedlek il-kummenti tiegħi fuq. Għax iskomdu biex twiġibni. Biex nibqa' fuq it-tema ta' responsabilità taħseb li d-deputat Rozjan Kutajjar għandha tibqa' fil-grupp parlamentari. Jiena diġà weġibt lil Net News il-domanda. Imma biddil femtek jew għadek tal-istess. Nhar il-ġimgħa diġà weġibt lil Net News il-domanda. Iżda, il-Ministru Bonnici baqa' jinsisti li huwa jaqbel ma dak il qal il-Prim Ministru dwar Kutajjar jiġifieri li mhux se jieħu passi fil-konfront tagħha. Rozjan Kutajjar diġà ħallset il-prezz għal dak l-aġir, ma nemmix li għandha tħallas il-prezz għat-tieni darba diġà ħallset għal dak il-li sar. Passi illi ma teħdux simili għal dan il-każ anke fl-iskandlu ta' deals fraudolenti ta' Vital su Stewart illi xaru 3 ijiem wara sessa għadu ħadd ma refa' responsabilità ta' emilu b'100 ta' miljuni ta' euro jinsterqu minn but il-poplu. Fil-waqt li l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gavadu f'muta assoluta ħadd mill-Prim Ministru l-isfel għadu ma refa' xi tip ta' responsabilità politika. Net News staqsa lill-Ministru Bonnici propju dwar ir-responsabilità bil-Ministru jisħaq illi tmur għand min tmur jgħidlek li huwa sodisfatt bis-servizz tas-saħħa li qed jipprovdi l-Gvern. Iżda meta mistoqsi għalfejn ħallew trasferiment bejn Vitals u Stewart iseħħ, trasferiment kundannat mill-qorti infisa u jekk kien xjaf bil-kontenut tal-ftehim qabel ma ta' l-endorsement li tkellem dwaru l-eks mexxej Laburista Joseph Muscat u insista illi dan kollu diġà tkellmu fuqu. Tmur għand min tmur kulħadd tifaħħar is-servizzi governattivi fejn jidħlu il-qasam tas-saħħa. Ma inti u l-qija ta' sħabek membri fil-kabinett dak iż-żmien, għalfejn ħallejtu li jsir it-trasferiment bejn Vitals u Stewart? Nerġa' ngħid li fuq dan il-punt diġà saru pronunzjamenti mill-Prim Ministru diversi esponenti oħrajn li naqbel magħhom perfettament. Ma jiena lilek qed nistaqsi bħala membru. Qed naqbel qed ngħidlek li dawn il-punti diġà ġew indirizzati diversi drabi mhux darba imma anke kien hemm dibattitu fil-Parlament li dam numru ta' sigħat li huma importanti daw id-dibattiti u jiena naqbel mal-punti li ġew spjegati min-naħa tal-Gvern. Minti kont tafx fih il-ftehim jew ma kontx tafx fih oqbilt miegħu? Tal-punt ukoll ġie indirizzat mill-Prim Ministru diversi esponenti tal-Gvern. Ġifieri qed tistaqsini fuq affarijiet li diġà bħala Gvern weġibna dwarhom u jiena naqbel mal-pronunzjamenti li saru meta ġew hemm wieġba dawn id-domandi. La-missjoni li Kabinett sieħa prova dan it-trasferiment minkejja li sar wara darhom waslet ukoll mill-Prim Ministru Roberta Bela nnifsu ftit tal-jiem ilu. L-ewwel darba li jiena rajt il-ftehim iffirmat bejn il-BOV il-Gvern u Stewart kien wara li ġie firmat. Analisti politiċi u diversi ġurnali qed jinsistu li dan l-aġir ippoġġi lil membri tal-Kabinett ta' dak iż-żmien uħud minnhom ministri attwali u sansitra Prim Ministru bħala kompliċi f'politika li ġabet biss l-interessi tal-but tal-qalba l-ewwel u qabel kollox.